f'issa direzzjoni fejn għandna ninvestu ħafna aktar biex l-atleti tagħna f'kull sport ikun jistgħu jġibu riżultati ħafna aħjar f'dak li huwa kompetizzjoni agonistika. Però jiena nemmen ħaġa li aktar fundamentali li dawn l-atleti kollha nominati semifinalisti illi ma jnexxilhomx jirbħu xorta waħda jistgħu jkunu rebbieħa billi jispiraw lil ħaddieħor, jispiraw lil tfal żgħażagħ, jispiraw ġenituri li jirrealizzaw illi l-isport huwa xi ħaġa mhux biss tajba ma essenzjali biex dawn jisegwu il-passi ta' dawn l-atleti li l-lum il-ġurnata ħakunu għadin narawhom bħal kull sena jirku l-onuri u anki jkunu nominati. Nemmen li dak huwa l-iktar ħaġa importanti għaliex tiġi sena tellok l-onur u mbagħad tiġi sena oħra. Ma jekk inti tħalli legat f'dak li għandu x'jaqsam l-interess sportiv, għadha petata forsi f'dal-pajjiż minflok insaqsu lil persuni li nafu tfal żgħażagħ tagħmel sport. Il-mistoqsija tkun bħalma jsir f'pajjiżi oħra, xi sport tagħmel? Li hija differenti ħafna. Li l-isport jibda jsir parti integrali minn ħajja ta' kuljum ta' kulħadd. Dik hija xi ħaġa li bil-mod il-mod qegħdin nibidlu, dik hija xi ħaġa li sport Malta qiegħda tinvesti fiha wkoll mhux biss bħalma ninvestu fil-faċilitajiet li għandna fil-proġetti li għandna pipeline kbar biex noffru l-faċilitajiet għall-atleti tagħna ma rridu ninvestu fil-human resources ninvestu wkoll fil-mentalità. Grazzi tal-li ġejtu u jalla li din is-serata tkun dejjem aqwa milli tkun is-serata ta' snin li għeddu. Perswas li jekk ħajsiru perswas li għadda oħra se nħallu marka fuq l-isport nazzjonali. Grazzi. Grazie a tutti Sottilla, per scoprire Nsemmilkom bibtijaj, mux ħankun formali ħafna, ħankun fil-qosor kemm jista' jkun. Nirrid nibda billi nirringrazzja il-Kumitat Organizzattiv illi perswas illi għal darboħra ħajerġa' joħroġ lilna li naħdmu fix-xena sportiva ta' nies għax dan huwa event illi faċilment jista' jissejjaħ bħala flagship tal-events kollha sportivi li jsiru ġewwa pajjiżna fejn ngħidu grazzi lill-atleti mhux biss dawk li jiġu nominati iżda l-atleti kollha ġewwa pajjiżna. Hawn eluf ta' atleti li jagħmlu ħafna xogħol fis-silenzju, xogħol illi ħafna drabi sfortunatament ma jiġix mogħti il-kredtu li ħaqqu u naħseb li dawn l-awards huwa ta' inċentiv importanti ħafna għal dawk li diġà għandhom performances għoljin sabiex ikomplu jistinkaw aktar u jiksbu riżultati aħjar. Ħadd pjaċir ħafna nitkellem u nisma' anke l-opinjonijiet tal-kelliema ta' qabli, jiġifieri kellek il-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta li hawnhekk kellu żewġ ikbiebel, kellek iċ-Chairman ta' Sport Malta u kellek anke Elisandro bħala il-President. Naħseb illi rrid iwassal l-awguri tiegħi lill-laqda għas-60 għal-50 sena tagħha kif ukoll għal-fatt li għandek dan l-event illi qed isir għas-60 darba hija xi ħaġa importanti ħafna. Wassal anke il-kuraġġ tiegħi lejn il-ġurnalisti li jaħdmu f'dan is-settur partikolari, ġurnalisti li jissiltu ma' ħafna ostakli illi jsibu, naħseb anke fil-media houses rispettivi l-isport mhux dejjem ingħata l-importanza illi tistħoqlu allura minn hawnhekk irid ngħidilkom grazzi tax-xogħol illi tagħmlu, ngħidilkom grazzi wkoll tal-li tkunu minn ta' qudiem illi tagħmlu kritika, illi tkun kostruttiva, u dment illi din il-kritika hija kostruttiva inħares il-qudiem li nkomplu naħdmu. Aħna naħdmu għal-ġid tal-isport, naħdmu biex intellaw l-isport, intellawh tarġa'. U jekk nista' nieħu spunt mid-diskors illi għamlu l-kelliema kemm Sandro, kemm Mark u anke Luciano, Luciano semma l-fatt li jixtieq jasal fi stadju li mhux issaqsi l-tfal tagħna inti tagħmel xi sport, iżda l-mistoqsija naturali tkun liema sport int tipprattika. Biex nagħmlu dan kollu ma nistgħux nagħmlu aħna waħedna ta' dil-kamra, rridu naħdmu 8 feet ma' numru ta' ministeri u rridu naraw li iva għalfejn le niċċallenġjaw anke s-sistema edukattiva tagħna u l-isport jiġi parti integrali mill-kurrikulu nazzjonali edukattiv ġewwa pajjiżna. Jekk mhux ħankunu kuraġġużi u ħanibdew nieħdu l-ewwel passi lejn dawn it-tip ta' proċeduri, lejn dawn it-tip ta' profil edukattiv għal uliedna, naħseb illi ħafna mix-xogħol li ħankun qegħdin nagħmlu mhux ħajkun qed iħalli r-riżultati. U allura naħseb illi għal dan kollu huwa essenzjali r-rwol tal-ġurnalisti illi teqgħu
tirrapportaw dak illi qiegħed isir, tiqgħu tagħmlu suġġerimenti tagħkom illi ħafna drabi bi pjaċir ngħid illi ikunu suġġerimenti li huma validi ħafna u qed iwassal messaġġ ċar anke lill-Sport Malta sabiex mhux biss neqgħu nkunu proattivi f'numru ta' setturi u idejat u programmi li qegħdin ikunu ta' suċċess, iżda fuq kollox ikunu proattivi anke billi waslu il-viżjoni għal dak li għandu jinbidel fil-kultura sportiva ġewwa pajjiżna. Il-kultura sportiva mhux qed tinbidel millum għall-għada. Kultura sportiva mhijiex biss li ssir xi konferenza jew xi event, iżda l-kultura sportiva hemm bżonn ta' bidla radikali li tmur lil mill-kliem iżda rridu naraw verament azzjoni. Niġi biex nagħlaq, kif bdejt ħanerġa' nagħlaq billi ngħid grazzi. Grazzi lilkom kollha, qed nara rappreżentanti ta' għaqdiet, federazzjonijiet, assoċjazzjonijiet illi tagħmlu ħafna xogħol li huwa importanti, xogħol illi ħafna drabi ma tingħatawx rikonoxximent tiegħu, niskuża ruħi jiena f'isem il-poplu Malti għal dan kollu, però xogħol li huwa essenzjali. Allura irrid ngħidilkom grazzi minn qalbi kemm fil-kariga tiegħi bħala persuna politikament responsabbli mill-isport immanka bħala Clifton Grima. Bniedem illi l-isport jgħixu, l-isport dejjem ħabbu, ħadem fih bon volontarjat u allura naf uħud mill-problemi illi tiltaqgħu magħhom. Ejjew ħarsu lejn dawn il-problemi bħala sfidi illi jistgħu jiġu mibdula f'opportunitajiet. Nirringrazzjakom ħafna. Nirringrazzjawkom fil-waqt isem Sport Malta u waqt ġurnalisti Sport fil-kategorija ta' timijiet nixtieq nara wkoll issa din il-ġurnata bil-fleta li nara wkoll dik il-kategorija maqsuma fit-tnejn bħal-huma tal-sportivi tas-sena l-irġiel u waħda n-nisa. Naħseb fil-dik il-kategorija tal-timijiet naħseb li jkun hemm waħda għall-irġiel u waħda għat-timijiet tan-nisa wkoll għax illum il-ġurnata n-nisa daħlu wkoll sport. Naħseb jiena l-opinjoni tiegħi fantastika. Ħanel huwa suġġeriment validu, suġġeriment li jew tema ngħidlek illi ħankun onest tkellimni darbtejn diġà fl-aħħar sentejn internament, kemm fl-eżekuttiv tal-Għaqda Ġurnalisti Sports u anke internament fil-Kumitat Organizzattiv. Din is-sena ma derrinniex li għandna nisplittjaw, però wedek illi nikkonsidraw u nieħdu l-pass koraġġuż li niftħu il-kategorija tat-tim tas-sena, jagħmel sens li tgħid inti, hekk kif kellna l-kuraġġ li niftħu fil-passat il-kategorija tal-uffiċjal fejn ħriġna minna il-coach u minna l-kategorija tal-coach. Nisewx li sa 1999 u 2000 kien hemm kategorija waħda fejn il-referenzi għal taħt l-uffiċjali ma kienx hekk u ftaħniha. 7 snin ilu ħadna l-kuraġġ ukoll li il-kategorija żagħżugħ tas-sena nisplittjaw u noħorġu żagħżugħa tas-sena wara d-dominju ta' William Kedkuti, Nathan Bixwieler, eċetera, fajt għadmu l-lum ċans. 50 sena, 3 fajlet biżret huwa. F'naqna wkoll iva nammetti li għandna kuraġġ nikkonsidraw u għandna niftħu wkoll. Forse qabel ma nagħmlu għal xi domanda oħra kemm insemmi l-kategoriji, għax insejt insemmihom qabel li huwa standard baqgħu is-sena ma żedniex kategoriji, però baqgħu standard ovvjament li għamilna, ġifieri huma il-kategorija tal-isportiv tas-sena, l-isportiva tas-sena, il-coach tas-sena, l-uffiċjal tas-sena, il-kategorija mbagħad żagħżugħ tas-sena u żagħżugħa tas-sena u il-kategorija tim tas-sena. Ma dawn ikun hemm awards addizzjonali li jingħataw lill-atleti tal-Special Olympics, il-People's Choice Award u l-avveniment internazzjonali organizzat f'Malta minn federazzjoni lokali li jissejjaħ l-avveniment tas-sena li mhuwiex bil-voting, mhux
il-votazzjoni iżda xi ħaġa li jiddeċiedi l-Kumitat tal-Għaqda Sports. Thank you. Grazie.